Oxxen, hekk iddeskriva l-proġett tal-flyover tal-imsida il-President il-ġdid tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto li fuq Facebook ikkundanna bil-qawwa l-mod kif qed topera Infrastructure Malta. Pizzuto ittimbra l-proġett bħala wieħed li jmur direttament kontra l-prinċipju tal-ippjanar urban tajjeb, kif diġà bdiet is-sejħa għat-tenders meta l-applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar għadha lanqas biss bdiet tiġi proċessata, inqas u inqas bdiet il-konsultazzjoni mal-pubbliku. Xi ħaġa li dejjem trid issir fi proġetti bħal dawn. Il-kummenti ħarxa tal-kap tal-Kamra tal-Periti huma l-aħħar minn barax ta' kritika li qed jaqla dan il-proġett u proġetti oħra infrastrutturali, fosthom ix-xogħlijiet fil-bypass tal-Imrieħel li permezz tagħhom il-Ministru Ian Borg se jkun qed jieħu art tal-bdiewa f'dak li qed jitqies bħala l-aħħar pulmun fir-raħal ta' Ħalqormi. Esperti lokali fil-qasam tat trasport u ippjanar ilhom jgħidu li l-użu tal-flyovers hija sistema antikwata ferm li pajjiżi oħra Ewropej qed iħottu u jreġġgħu lura filwaqt li joħolqu sistemi ta' trasport ferm aktar aċċettabbli ambjentalment u li jmorru lil minn sistema li tikkonċentra kważi kompletament fuq mezz wieħed ta' trasport.